Alternattiva għax-xorb alkoholiku f'dan iż-żmien tas-sena u mhux biss huma l-mocktails, cocktails li ma jkunx fihom alkohol. L-istudenti tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi qed jingħataw taħriġ fuq kif għandhom jitlestgħu dawn il-mocktails li kif spjegalna il-lecturer Richard Pons kull sena jvarjaw biex jirriflettu dak li jixtiequ n-nies. Dis-sena għamilna konċentrajna barra li huma mocktails, konċentrajna fuq low sugar or non sugar free. Għax issa dak li ħajkun iktar konċernat biqgħod attent għal xixrob u joqgħod attent. Dawn inservuhom ukoll għandna il-restaurants tal-ITS u għandna il-fast food sur kantin tal-ITS fejn l-istudenti inservu dawn il-mocktails ukoll. L-istudenti nagħmluhom fuq alcohol awareness. Importanti kif iservu u x'qed iservu wkoll. Kollaborazzjoni bejn l-Aġenzija SETqa l-ITS u l-kumpanija Farsons ġie ppubblikat ktejjeb diversi modi ta' kif jistgħu isiru varjetà ta' mocktails. Id-direttur tal-Aġenzija SETqa Charles Sherry qal li fl-aħħar 5 snin l-aktar li kellha nies iħabbtu l-bibien tagħha s-Setqa kienu nies bi problemi ta' konsum tal-alkohol. Charles Sherry semma l-proposta tas-Setqa fil-Politika Nazzjonali dwar l-alkohol li tnedid din is-sena biex min ikun jaħdem f'bar ikollu liċenzja biex jekk jinduna li hemm klijent qed jixrob b'mod eċċessiv għandu mod ta' kif jieqaf itih ix-xorb alkoholiku. Il-messaġġ huwa wieħed, jiġifieri qegħdin naqdu l-kreattività ta' dawn il-mocktails mar-responsabilità. F'dawn iż-żminijiet u mhux biss tul is-sena kollha nafu li jaf ikun hemm inċidenti sfortunatament fatali li ma jaffettwawx biss lin-nies involuti ma anke fuq livell emozjonali iċ-ċirku jitwessa' ħafna. Familji ġifieri l-inizjattiva tal-lum hija ferm importanti għax aħna naraw l-importanza li mhux qed inneħħu l-alkohol mid-drinks imma pjuttost qegħdin inżidu valur. Is-soċjalizzazzjoni bejn il-familji bejn il-ħbieb tieħu forom oħra u dan nagħmluh bl-iktar mod responsabbli. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali Alfred Grixti qal li forsi sa ftit snin ilu kien hawn min kien jirredikola l-kunċett ta' mocktails imma sostna li llum dan il-kunċett ġie żviluppat sew u qed jimxi. Il-kap eżekuttiv tal-ITS Pierre Fenech qal li dan il-ktejjeb informattiv dwar il-mocktails se jgħin lill-istudenti tal-ITS. Pierre Fenech qal li l-ITS lest jibda diskussjonijiet mal-Awtorità tat-Turiżmu MTA għal-liċenzja li semma d-direttur tas-Setqa dwar min jaħdem f'bars. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon spjega li bil-mocktails il-pajjiż mhux sejjer għal projbizzjoniżmu imma joffri alternattiva responsabbli għalli fil-kultura tagħna l-alkohol hu tollerat iktar minn sustanzi oħra u għalhekk hemm bżonn ta' ċertu regolamenti. Il-Ministru Falzon staqsa għandux ħanut tal-merċa jibqa' jbih l-alkohol wara ċertu ħin bil-lejl. Id-Deputat Ministru għat-Turiżmu Ian Borg qal li l-kollaborazzjoni mal-industrija hija importanti minħabba li l-industrija tiggwida x'inhuma l-alternattivi għalli għadu ġej minn pajjiż fejn ma jisservix l-alkohol imma fejn il-mocktails imexxu sew u semma li aħna ngħixu f'pajjiż liberu imma liberu ma jfissirx libertinaġġ.